naraw ukoll fil-miżuri li se nkunu qegħdin inħabbru għal frar illi nilqgħu b'mod partikolari għal weekend tal-Karnival. Jiġifieri li naraw illi għal dak il-weekend partikolari ma jkollniex sitwazzjoni fejn ikollna spike fin-numru ta' każijiet. Nibgħat dan il-messaġġ però. Xahar frar huwa xahar li fih se jkollna numru ta' restrizzjonijiet, imma mbagħad qegħdin naraw li nħarsu l quddiem u minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Mhux se jkun hemm lockdown u lanqas se jkun hemm curfew u llum b'dak li qed nara li qed jiġri fl-Olanda bħalissa jiġġustifika sew id-deċiżjoni tal-gvern li qatt ma mmorru għal lockdown u qatt ma mmorru għal curfew. Araw x'qed jiġri fl-Olanda bħalissa fejn għandek vjolenza, fejn għandek ħruq ta' binjiet, ħruq ta' vetturi qed nara dalgħodu. U għalhekk huwa importanti li jkollna miżuri li jkunu bilanċjati, li jżommu s-saħħa kif ukoll iżommu l-għajxien tan-nies fil-perspettiva tagħhom, kif ukoll is-saħħa mentali, però ejja nibqgħu dixxiplinati, nosservaw ir-regolamenti tas-saħħa u jiena nemmen li fi ftit tal-ġimgħa oħra nkunu iva fil-bidu. Se nħabbru fl-immedjat se nkunu qegħdin inħabbru numru ta' miżuri, waħda mill-miżuri se tkun dik li l-bars se għax-xahar ta' frar se jkollhom jibqgħu magħluqin.